Fil-Parlament il-Prim Ministru ddedika wkoll parti sostanzjali mid-diskors tiegħu għall-ambjent fejn fakkar li l-baġġit tas-sena d-dieħla fih xejn inqas minn 35 miżura li fihom hemm azzjoni klimatika. Dr. Joseph Muscat qal li l-kap tal-Oppożizzjoni lanqas intebaħ li s-settur marittimu bħalissa huwa esklus mill-azzjonijiet internazzjonali li indirizzaw it-tibdil fil-klima. Minkejja dan huwa qal li hemm proġett li se jara l-cruise liners ikunu iżjed il-barra biex ma jħammġux il-port. Fil-cruise liners ħirġa tender sar xogħol minnu fuqu u permezz anke ta' fondi Ewropej b'nefqa ta' madwar 35 miljun fejn ħajkonna sistema ta' ship to shore. Jiġifieri li meta il-vapuri jidħlu ġewwa pajjiżna minflok jipplakjaw Freeport nagħmluh ukoll. Jekk nagħmluh is-Sur Skjavone qed jgħid ma nagħmluhx il-Freeport. Aħna s-sawt jiġi l-ewwel dejjem u tista' tara Sur Skjavone. Dan ir-rigward Dan ir-rigward imma ħajkonna l-ewwel sistema ta' ship to shore u iva ħajkun hemm sistemi oħra Sur President li permezz tagħhom inneħħu dejjem aktar emissjonijiet mill-pajjiż. Il-Prim Ministru semma l-investiment li qed isir fl-infrastruttura u qal il-Gvern qed jiftaħ widnejh għal anki proposti ta' tisjieħ infrastrutturali u kulturali. Fost l-oħrajn semma Teatru Real u anke villa marbuta mal-istorja Maltija fi żmien il-ħakma Ingliża. Llum għandi l-pjaċir inħabbar Sur President li wara snin ta' diskussjonijiet l-aħħar 3 snin u intensifikaw fl-aħħar sena, il-Gvern irnexxielu iffirmajna l-kuntratt il-bieraħ illi nixtru villa Gwardamanġa illi hija l-uniku residenza fid-dinja li użat ir-Reġina Elisabetta barra ir-Renju Unit. Jien ngħid li għandha l-potenzjal dan il-post li jsir fost l-iktar 5 postijiet turistiċi ta' pajjiżna u rridu nibdew nitħattu mal-Kunsill tal-Pjetax hemmhekk ħajkun hemm impatt fuq il-traffiku, fuq affarijiet oħra kif nistgħu nimmitigaw żgur imma dan huwa post illi salvajna, ħankun qed nirreabilitaw, ħankun qed niftuħu għall-pubbliku, ħajkun wieħed mill-Mekka għall-turiżmu u għan-nies Maltin ġewwa pajjiżna. Il-Prim Ministru rrimarka li l-investiment fl-infrastruttura se jiswa mitqlu deb għall-ġenerazzjonijiet futuri. Proġetti infrastrutturali li aħna nemmnu fihom biex nagħmel quddiem il-bira l-kap tal-Oppożizzjoni ġamel roundabout turn oħra. Il-mina tgħawdex, imma taqbel magħha jew ma taqbilx magħha l-mina tgħawdex. Hawnhekk f'din il-Kamra ivvotajna kollha flimkien il-Gvern u l-Oppożizzjoni favur il-mina bil-kavezza l-Oppożizzjoni, ma qalu li jaqblu li ssir. Issa l-bieraħ qalilna le rridu naraw jien qed ħanara min irid jgħid xi ħaġa. Ħanara hekk il-poplu. Le, rridu naraw x'jgħidu l-awċin. Ibda saqs id-deputati tiegħek l-ewwel x'jaħsbu. Dwar l-innovazzjoni Dr. Muscat qal li llum aktar minn qatt qabel għandna ekonomija diversifikata li daħlet f'setturi ġodda bħal produzzjoni tal-kannabis mediċinali u anki cryptocurrency. Beda kważi jorok idejh għax skontu ma ħarġitx liċenzja waħda. L-ewwel nett minn taħ il-pariri ma fehmx id-differenza bejn il-qasam tal-cryptocurrency u tal-blockchain. Mhux ħanoqgħod nidħol fija, imma hija kwistjoni bażika li laqqas kien hemm realizzazzjoni fuqha. Imma il-kap tal-Oppożizzjoni bieraħ qal 0 ħapjaċir jagħmel il-qaqa bedeħ 0 ħarġu liċenzji. Sur kap tal-Oppożizzjoni sal-lum ingħataw 17 il-liċenzja ta' BFA agents. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.